Il-budget ta' sena d diħla se jkun etjati l-akbar allokazzjoni għal-persun b'zabilta ta' 63 miljon euro. Dan et mill ministru għall-inklużjoni Giulia Farrugia Portelli f'indirizz il-Parlament dwar l-estimi ta' dekasteru taħħa. Fost il-mizuri f'dan il-qasam emdik tal-Kerers Grant li telet għal-kwazi 5.000 euro. Waqt li il-pensjoni ta' d-dizabilta se t-izdiet bi' u 39 ċentezmu. Fi' diskors taħħa il-ministru Farrugia Portelli t dwar settur tal-volontarjat li -awkol Dan il-budget u l-aktar budget psaħtu f-istattur tal-volontarijat. Budget ta' 2 miljon euro, zjeda ta' 9 miljon aktar fuq s-sena kurenti. U apparti minnek, fil-bidu tas sena d-dihla l-Ministeru sejni d-skema ġdida ta' fondi l-laqdit volontari u l-kazini tal-banet b-investiment ta' kwart ta' miljon euro. Il-deputata Katja deġofan n-tennet il-rikonoximent l-laqdit volontari. Dan il-gvern et jati jissa kreditu ta' tasċa għal-massimu ta' għame smittewro l-dawk l dziendi li jienu propju l-NGOs fl soċjali, fl-oksma ambientali u anka dawk li jahdmu bres l-annimali. it deputat Melkin Paul aġusgħalja għalli dawk la' volontarji sinċira għandu minna taw u lajnuna u għalli għandu jkunem diskussjoni dwar nuqqas ta' burokrazija lajnuna f'nuqqas ta' burokrazija lej dawn l-entitajiet hija importanti ħafna, però da santiħor hija importanti l-kontroll tagħna għaliex nafu bizzejiet li hemm organizzazzjonijiet volontarji u hemm individwi li jeħbew taħt organizzazzjoni volontarji li lan għan tagħhom ikun mod ieħor. Id-deputata Romil Dazarb tkellmet dwar is-settur tal-inklużjoni. L-akbar budget li qatt ġemoti lil dan il-Ministeru u din għawnekija il-prova ċara, prova li dan il-gvernandu il-ruħ soċjali u li dejjem lest li jwezen li l-dawk li għaddejjim min sfida jew li għandom xie disabilita.